Malta ma jixirqilix ta' parsi governanza tajba. Hija din l-għajta ta' Repubblika u soċjetà ċivili li se terġa' tinżel fit-toroq tipprotesta l-4 filgħaxija fis-6 quddiem il-Parlament biex twassal il-messaġġ lill-Prim Ministru. Minn Novembru l-hawn f'nofs il-kriżi istituzzjonali li l-Gvern daħħal lil Malta fiha eluf ta' nies wieġbu għas-sejħa ta' Repubblika u niżlu fit-toroq minn dak iż-żmien rajna lil Joseph Muscat jaqa' mis-siġġu tal-poter għalkemm għadu backbencher fil-grupp parlamentari ta' Robert Abela. L-Aqda Repubblika qalet li l-protesti se jibqgħu sakemm in-nies bħal Konrad Mizzi, Joseph Muscat, Keith Schembri u oħrajn jibqgħu jevitaw il-ġustizzja. F'istqarrija fakret li f'ġimagħtejn il-Gvern ta' Robert Abela ħa deċiżjonijiet li waslu biex wieħed jaħseb li diskors dwar governanza tajba huwa biss paroli. Fil-fatt kienet is-sejħa għal protesta li fetħet għajnejn Robert Abela li mhix governanza tajba li l-Gvern ħallas lil Konrad Mizzi paga ta' konsulenza li titla sa 100,000 euro fis-sena. Governanza tajba trid li min jieħu deċiżjonijiet ħżiena jerfa' responsabilità tagħhom saħħu Repubblika huma qed jitolbu lill-Prim Ministru biex ikeċċi lil bord tal-Awtorità tat-Turiżmu li approva l-kuntratt ta' Konrad Mizzi filwaqt li tispera li l-kuntratt ma nħadimx bitzilla biex jitkeċċaw Mizzi jieħu somma akbar. L-isqarrija tkompli li Robert Abela żgur ma jistax jgħid li ma kienx jaf x'inhu jagħmel meta hu stess innomina lil Konrad Mizzi biex imexxi d-delegazzjoni parlamentari fl-OSCE. Repubblika insistiet li din in-nomina tkompli tarra ir-reputazzjoni internazzjonali ta' Malta.